Popolin tal-ġimgħa li għaddiet jiena mill-stedina l-kaċċaturi nasaw biex jingħaqdu magħna għal protesta li jmiss kontra l-liġijiet tal-ippjanar li qed jgħaddu mill-Parlament. Jien anzi ħammur oltre għaliex dawn il-liġijiet huma l-agħar liġijiet illi ħajjeddu l-ambjent kollu ta' pajjiżna, n-natura, ħajġibu Malta blok ta' flezzijiet, in-natura, l-kampanja, l-ODZ fejn il-Maltin, fejn il-ħaddiema, fejn in-nassaba u l-kaċċaturi, fejn l-ambjentalisti normalment joħorġu biex jgawdu n-natura. Ovvjament dawn ħajspiċċaw kompletament bil-liġijiet li jagħmel Robert Abela biex jippaxxi il-barunijiet li ħakmu l-pajjiż illi m'għandhomx jabata xejn. Għaldaqstant jiena ħammur oltre din id-darba ħammur oltre minn mistedina li għamilt fuq Popolin. Jiena ħanistieden bħala President tal-BirdLife, il-President tal-FKNK Lucas Micallef biex flimkien noħorġu messaġġ favur in-natura biex inwarbu l-konfrontazzjoni u ngħidu lil Robert Abela biex jirtira dawn il-liġijiet issa qabel ħalli n-natura tiġi l-ewwel.